Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Carlo Borromeo Isqof. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew naħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Marija Nazzarenu u l-familjari mifsud. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li ritmu tarina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajf taħt il-nattiq tas-sema mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares mulej fil-poplu tiegħek dak l-Ispirtu li bih imlejt lill-Isqof San Carlo Borromeo ħalli l-Knisja tiegħek tiġġedded bla qiegħda u tkun xbija ta' Kristu biex tista' turih lid-dinja. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostolu Rumani. Eżiż, aħna għatli aħna ħafna, aħna ġisem wieħed fi Kristu u kull wieħed minna membru tal-ieħor. Aħna għandna doni differenti skont il-grazzja ta' Alla li tagħna. Jekk għandna d-don tal-profezija, ħanħadmuh skont il-qis tal-fidi. Jekk għandna d-don tal-ministeru, ħanservu. Min għandu d-don tat-tagħlim ħajgħallem. Min id-don ta' tħeġġiġ ħajħeġġeġ. Min id-don ta' tqassim ħajqassam bideh miftuħa. Min għandu l-awtorità fuq l-oħrajn ħajmexxi bil-ħerqa. Min id-don tal-opri tal-ħniena ħajamel dan bil-ferħ. Qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx biġbieħor, taħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb, ħobbu lil xulxin bħal aħwa, fittxu li tistmaw lil xulxin, tħallux il-ħrara tagħkom tibred, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil mulej, ifirħu bit-tama, stabru fil-hemm, itolbu bla wafqin. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn, ilqgħu f'darkom lil barranin. Birku lil dawk li jippersegwitawkom, birku u la tistħu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jibki. Aħsbu f'xulxin l-istess, taħsbux fil-ħwejjeġ kbar, imma fittxu lill-lumli. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjaru ngħidu flimkien, żomm li ruħi fil-paċi tiegħek mulej. Mulej ma tkabriċ qalbi, anqas ma ntrefa' għajnejja. Jien ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar, jew wara ħwejjeġ ogħla minni flimkien, żomm li ruħi fil-paċi tiegħek mulej. Imma żammejt ruħi fi skit u l-mistrieħ, bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma, hekk ir-ruħi ġewwa fija flimkien, żomm li ruħi fil-paċi tiegħek mulej. It-tama Iżrael fil-mulej, min issa u għal dejjem flimkien, żomm li ruħi fil-paċi tiegħek mulej. Inqumu bil-wifqa. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin mimtaqlin u jien inserraħkom jgħid il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu għall-mejda, meta semgħu jgħidan qallu ħieni min jiekol il-ħobż fis-saltna ta' Alla. Iżda hu wieġeb. Wieħed raġel għamel pranzu kbir u stieden ħafna nies. Meta sar il-ħin għall-ikel, bagħat lill-qaddej tiegħu għand il-mistednin biex jgħidilhom ejjew għax ġar lest kollox. Imma l-kol xorta waħda bdew isibu l-iskużi. L-ewwel wieħed qallu xtajt għalqa u jeħtieġ li mmur nara nitolbok tgħadirni. Ieħor qallu xtajt żewġ barrejn u sejjer nara x-xagħtu nitolbok tgħadirni. Ieħor qallu iżżewwieġt għalhekk ma nistax niġi. Il-qaddej reġa' lura nsidu u qallu kollox. Is-Sinjur b'kollha fuqu qal lill-qaddej tiegħu ħaffef oħroġ fil-pjazzett u t-tliqat tal-belt u daħħal hawn il-foqra u l-magħtuba u l-omja u t-sopu. Il-qaddej imbagħad qallu sar kif ordnajtien, Sinjur, wagħtem il-wisa. Qal is-Sit lill-qaddej oħroġ fil-mogħdijiet u fl-għelieqi u ġija lin-nies tidħol ħalli dari timtela. Għax kif ngħidilkom jien, ebda wieħed minn dawk li kienu mistiedna ma jdu l-ikel tiegħi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum għaliex interessanti ħafna u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-ittra lir-Romani, ittra twila, ittra sabiħa fiha ħafna tagħlim, teoloġika ħafna ta' San Pawl. U fis-silta tal-lum qed jgħidilna isma' tinsewx li intom parti mill-Knisja. Tinsewx li intom għandkom ħafna kwalitajiet tajbejn. Użawhom għal ġid tal-Knisja, ara ftit. Aħna għandna doni differenti skont il-grazzja li Alla tagħna. Jekk għandna d-don tal-profezija, ħanħadmuh skont il-qis tal-fidi. Jekk għandna don tal-ministeru, skont x'don għandek. Titfnewx, tordmux, taħbieħx. ħadmu fil-ġid tal-Knisja. Kemm sabiħa. Imbagħad ikompli jitkellem fuq il-komunità tal-insara, l-Knisja. Aħna ħafna drabi naħsbu li l-Knisja hija sempliċement tmur il-Knisja u daqshekk. Li aħna poplu tal-Alla. Aħna naħdmu flimkien. Għandna kif ikompli San Pawl. Qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx b'wiċċ ieħor. Taħmlux il-ħażen żommu t-tajjeb. Ħobbu lil xulxin bħal aħwa, fitxu li tismaw lil xulxin. Kieku nieħdu għal sentenza waħda minn dawn il-kelmiet, naħseb li jkun biżżejjed. Tħallux l-ħrara tagħkom tibret, tħeġġu fl-ispirtu, għaqdu lil-mulej. Ifirħu bit-tama, stabru fil-hemm, itolbu bla waqfien, aqsmu ġiedkom għal-qaddisejn. Tarim sabiħ ħafna. U l-ħsieb ta' din ir-riflessjoni li nagħmlu għal il-qudies huwa dan ta' ħu sentenza, ħu frażi, aħseb titfuqha. Aqsmu ġiedkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn, il-qofdalkom lill-barranin. Ara San Pawl, xi knisja tfisser, xi tfisser il-knisja. Is-silta tal-Vanġelu wkoll interessanti. Ġesu qed jgħidilna parabola wieħed raġel għamel pranzu kbir. U stieden ħafna nies. U ħaġa tal-iskantament. Dawn in-nies isibu l-iskużi biex ma jmorrux għall-ikla. Dan qed jgħidu Ġesu 2000 sena ilu. Imma r-realtà tiegħu qed tinstema' llum, tinħass illum. Kemm insibu skużi biex nisimgħu quddiesa. Kemm insibu skużi biex nagħmlu ħaġa tajba. Kemm insibu skużi biex insibu ħin għat-talb. Kemm insibu wieħed qallu għaxina xtajt talqa u ħammu n-nar, lieħu xtara l-barri, lieħu iż-żew. Kemm skużi nsibu. Kollha kemm aħna ta' kemm skużi nsibu biex inkunu dixxipli ta' Ġesu. Biex inħallu lil Ġesu jaħdem fil-ħajja tagħna. Kemm skużi nsibu.
Imma dak il-sejt, dak ir-raġel ma qatax qalbu, mu stieden. Stieden l-kull minn is-sejb, ejja għall-ikla, ejja għall-festa, tibżar. Id-disgrazzja tafu xi tkun li ħaddieħor jilqa' l-istedina u aħna nagħlqula l-bieb. Aħna nagħlqula l-bieb u ħaddieħor jaċċetta l-istedina. X'disgrazzja tkun. Ħalli nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw il-San Carlo Borromeo. San Carlo Borromeo isqof qaddis kbir. Dan twilet fl-538 Farona, in-naħa fuq tal-Italja, minn familja nobli. U sejjuh hu ommu laħaq papa. U dan il-papa ftit wara li laħaq sejjaħlu Ruma. Dak li jgħidulu n-nepotizmu. Il-nepotizmu. Il-nepotizmu mhix ħaġa sabiħa. Tiffavorixxi lin-nepotijiet. Imma f'din id-darba il-nepotizmu għamel suċċess. Din id-darba għamel suċċess. Sejjaħlu Ruma għamlu kardinal kien għadu qassejs. Għamlu amministratur ta' dioċesijiet ta' madwar Milan, tajjeb, ta' 20 sena. Ftit wara sar qassejs, sar isqof kardinal, responsabbli ta' 15 dioċesi. 15 dioċesi. Ħadem kemm felaħ fil-Knisja dan San Carlo Borromeo. Ħafna l-fuqra, saħan sitta beħ id-deb li kellu. Tiegħu personali, bġidu waqqaf seminarji. Għamel 11 sinodu. Mhix ċajta. Responsabbli ta' 15 dioċesi naħa fuq tal-Italja. Tajjeb. Jagħmel żjajjar fid-dioċesijiet, laqat il-qassisejn, waqqaf seminarji, waqqaf istituti. Tant għamel ġejt li darba San Filippo Neri kien jgħix fi żmienu meta sama bil-ħidma tiegħu għal dan ir-raġel tal-ħadejt. Għal San Carlo Borromeo. Intlaqat ħafna mitħuħ, meta kellu 24 sena, mitħuħ ikbar minnu u ħassa ħafna u kienet turning point fil-ħajja tiegħu. Kien jagħmel ħafna sagrifiċċji. Saħan sitta ta' is-sodda tiegħu lil foqra kien jorqod fl-art dan San Carlo Borromeo. Qaddis kbir. Ta' għajnuna kbira biex il-konċilju ta' Trentu jerġa' jibda kien ilu 10 snin wieqaf u għen ħafna biex ikompli l-konċilju ta' Trentu u jitwettqu l-rakkomandazzjonijiet tiegħu. Bdiet il-pesta f'Milan, dik li jsemmi l-Manzoni. U San Carlo Borromeo kellu sem kbir fil-pesta, kien jgħin ħafna l-morda. Ħanej dan id-dettall. Meta kien hemm il-pesta, San Carlo Borromeo għamel differenti minn kif għamilna aħna fi żmien il-Covid. Fi żmien il-Covid aħna għalaqna knejjes, mhux hekk, biex il-mbagħad ma jixtariex. Ħaġa tajba. San Carlo Borromeo fi żmien il-pesta tafu x'għamel? Ordna lill-qassisin iqazzu fil-kantunieri tat-toroq. Biex in-nies ikollha l-possibilità li tieħu sehem fil-quddiesa. Ara, għad-disejn. Il-quddiesa kienu jagħmluha fit-toroq, fil-kantunieri tat-toroq biex in-nies tieħu sehem fil-quddiesa. U stess ta' sehem fil-pesta. Tant li il-Manzoni jgħid il-pesta ta' San Carlo, tant għen u tant ta' karità, tant ħabbrek għal dawn il-morta. Miet ta' 46 sena bħallum. Ta' 46 sena. Nitolbu l-qaddis kbir biex inissel fina imħabba vera lejn Ġesu Kristu u imħabba vera lejn il-Knisja.
Kristu għarraj u l-assis ta' ruħna u ma jħalli qatt il-poplu tiegħu nieqes mir-rajja bħal San Karlu Borromeo ħajju ruħ it-triq tas-salvazzjoni li tolbu għalhekk u ngħidulu salva mulej il-poplu tiegħek. Mulej inti rid li San Karlu iħabbrek qatt ġdid tal-Knisja wara l-Konċilju Tridentejn. Wettaq bil-grazzja tiegħek l-isfijiet kollha biex iħabbirku bla qiegħda qatt ġdid tal-Knisja tiegħek nitolbu. Mulej inti wettaqt li San Karlu bil-grazzja tiegħek ħajsaħħaħ il-fidi nisranija tal-poplu li fdajtlu fidejh. Għamel il-ġnus kollha tal-art jaslu għall għarfien sħiħ tal-fidi nisranija ħajjiksbu s-salvazzjoni nitolbu. Mulej inżejjint lil San Karlu bħerqa kbira għal ħtiġijiet tal-insara li tagħhom kien ir-raj. Ħares lejn il-ħtiġijiet ta' art welidna u ċaħħadniex mill-għajnuna tiegħek nitolbu. Mulej inti sejjaħ tal-glorja ta' dejjem lil San Karlu wara li jagħmel ir-rieda tiegħek f'din id-dinja. Sejjaħ għall-għenna tas-sema lil qaddejja tiegħek Marija u Nażarenu u l-familjari mifsud u lil ħutna mejtin kollha nitolbu. Mulej inti rid li San Karlu jkun xbija ħajja tiegħek quddiem id-dinja. Għatina l-grazzja li ngħixu fl-imħabba ħankunu xhieda tiegħek fid-dinja nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija, għatina li nittieħdu mill-ħajja ta' dawn il-qaddisin kbar fil-Knisja nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna u nitolbu mod speċjali għal-morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. San Karlu fi żmienu għamel ċensiment Milan u kien hemm 1/6 tal-popolazzjoni fil-faqar. Miċ-ċensiment ta' San Karlu Borromeo 1500 u xi ħaġa qegħdin ngħidu. Tajjeb. 1/6 tal-popolazzjoni kienet fil-faqar fi żmien San Karlu miċ-ċensiment li kien għamel huwa stess. Tajjeb. Nitolbu għall-foqra biex isibu anki għajnuna mill-insara ta' madwarhom nitolbu. Nitolbu kat-tfal biż-żgħażagħ tagħna u nitolbu mod speċjali għal dawk li jsibu skużej biex jilqgħu l-istednijiet tal-mulej nitolbu. Mulej Ġesu Kristu jben Alla l-ħaj anqal fil-Knisja tiegħek illum l-Ispirtu li bih kien mimli San Karlu Borromeo biex it-tiġġiet mibdi mill-Konċilju Vatikan it-Tieni jibqa' miex il-qudiem għal kobor tal-Knisja u għal ġid tal-bnedmejn. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Insejt nitolbu wkoll għall-Arċisqof illum. L-Arċisqof tagħna, Charles, msemmi għal San Karlu Borromeo. Nitolbu għalih biex il-mulej jagħtih id-dawr u l-għajnuna li għandu bżonn. Nitolbu. Ismana. Sir għalina x-xorb ta' ruħ, il-qana mulej jumnu nidmu qoddimek, u għamil ikun joġbok dan is-sagrifiċċju li sejdin nofrulek. Naddafni mulej.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lejn l-offerta li qiegħdna fuq l-altar tiegħek fit-tifkira ta' San Carlo Borromeo. Kif inti glorifikajtu għal ħeġġa tiegħu bħala raj tal-merħla tiegħek u għal kobor tal-virtujiet tiegħu, hekk ukoll bil-qawwa tas-sagrifiċċju li se nofrulek għamel li jkollna kotra ta' frott mill-għemil tajjeb tagħna bi Kristu Siedna. Inmulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-feħl il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Carlo Borromeo, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-ħed bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwieq, imbierek minn ġejb f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwieq. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan l-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Nazzarenu u l-familja Mifsud li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Carlo Borromeo, ma' l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu binħalla l-ħaj bil-mewt tiegħek għatlet il-Messija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għidħajl id-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għad-test tiegħek eħlisna metijiet kollha u minn kull ħażen. Żommni bil-menti tiegħek tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja ta' dejjem.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej il-misteri qaddisa li bihom tqarbilna jimlew li ruħna b'dik il-qawwa li bija San Karlo Borromeo wera ruħu bħala Ministru fidejl kollu mħeġġeġ bl-imħabba bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Marjiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna u għal bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħażtek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.